Tnediet l-istrateġija nazzjonali li se twassal għal titjib ambjentali fil-prodotti u s-servizzi li jixtri l-gvern. L-istrateġija infassla mill-Ministeru għall-Ambjent u t-tibdil fil-klima tnediet il-ħamis u l-konsultazzjoni pubblika mistennija tiqbaddeja sa t-tielet 7 Diċembru. Id-direttur ambjentali Rud Debrin-Kattabone għalet li l-istrateġija għandha lan li sal-2025 90% tat-tenders li joħroġ il-gvern u l-entitajiet tiegħu ikollhom miżuri ambjentali. Jiġifieri tru s-sejħiet tal-offerti tal-ministeri tal-entitajiet pubbliċi biex dejjem innaqsu aktar l-impatt ambjentali. Hemm da qed nagħmluh billi circular procurement jenfasizza fuq it-tiswija, il-manutenzjoni u anki r-riċikla tal-prodotti biex dejjem intawlu il-lifespan tagħhom. Iżda din l-istrateġija se tara lil prodotti u s-servizzi ġodda li jixtri l-gvern ukoll ikollhom lanqas impatt ambjentali. Kriterja minnhom ħad tkun qed titlob li jitnaqqas l-ippakjar tal-plastik f'avvenimenti li jiġu organizzati mill-Ministeru u mill-entitajiet. Fl-ewwel pjan tal-gvern għal titjib ambjentali li ddaħħallura fl-2012 50% tat-tenders laħqu l-miri ambjentali u li dan tela 63% fl-2017. Madankollu dan mistenni patila. Il-gvern huwa l-akbar xerrej kemm ta' affarijiet kif ukoll ta' servizzi fil-pajjiż iktar minn 25%. Naturalment, allura jekk noqtu l-gvern u l-entitajiet tiegħu nkunu qed nagħmlu impatt kbir fil-pajjiż. Dawn il-mużuri huma immirati lejn l-ekonomija ċirkolari. Fost il-miżuri l-ġodda li jinkludi dan il-pjan hemm prodotti li jwasslu għall-użu aħjar tal-ilma, disinn aħjar tal-uffiċini biżjed effiċjenza fl-enerġija fost oħrajn.